Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar kif kienu jitqasmu fondi għal kunsilli lokali fi żmien meta Chris Said kien responsabbli minnhom jippunta subajh direttament lejn l-eks Ministru u jiċċensurah għall-intil politiku u l-mod inaċċettabbli ta' kif kienu jsiru l-affarijiet. Fost oħrajn ir-rapport isemmi skema dwar inizjattivi ta' attivitajiet bejn l-2012 u l-2013. F'mimo li nħareġ f'Ottubru 2012 tħabbar li kienet se tingħata għajnuna finanzjarja lil kumitati reġjonali, kunsilli lokali u kumitati amministrattivi għall-attivitajiet li jorganizzaw. Fl-analiżi dwar dan kien il-Kunsill Lokali tan-Nadur l-aktar li ġibet lajn. Kunsill li tiegħu kien darba sindku Chris Said u lokalità fid-distrett li minnu jiġi elett. In-Nadur kien allokat 5,000 euro għall-attivitajiet tal-Karnival. Iżda din is-somma telat għal 7,000 euro wara intħil ta' Said. L-Uffiċċju tal-Awditur kiseb korrispondenza li ntbatet b'email nhar il-5 ta' Diċembru 2012. Is-Segretarju Privat tal-Prim Ministru bat email lill-Ministru Chris Said u rrefera għal diskussjoni li kellhom dwar il-Kunsill Lokali tan-Nadur. Is-Segretarju Privat niżżel l-ammont ta' fondi li jingħataw lill-Kunsill Lokali tan-Nadur b'rabta ma' skemi varji u indika li dawn il-fondi kellhom jiżdiedu b'500 euro biex l-ammont ta' fondi dik is-sena ikun jaqbel ma ta' sena qabel. Chris Said wieġeb billi talab żieda ikbar. L-Uffiċċju tal-Awditur jinnota li kien hawn ma' din it-talba li Said għamel referenza għal fatt li kienet ġejja kampanja elettorali. Kien wara din il-korrispondenza li s-Segretarju Privat fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru talab li l-Kumitat tal-Evalwazzjoni jirrevedi l-fondi għal 7,000 euro. Is-Segretarju Privat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru indika li s-Segretarju Eżekuttiv tan-Nadur intalab jissottometti stima ġdida bil-valuri miżjuda. Dak iż-żmien is-Sindku tan-Nadur ma kien ħadd ħlief Charles Said, ħu Chris Said. Mistoqsi mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali, Chris Said ipprova jsalva ġieħu billi qal li ma kienx għadu responsabbli mill-Kunsilli Lokali. Iżda mbagħad qal li kien avviċinat mill-Kunsilli mexxi minn ħuh għaliex kienu nkwetati dwar is-sigurtà fil-Karnival minħabba li kienet risqa l-elezzjoni. Mhux sodisfatt b'din l-ispjega, l-Uffiċċju tal-Awditur qal li l-intervent ta' Chris Said kien unwarranted, jiġifieri assolutament mhux floku. Intant, kunsilli oħra ġew miċħuda fondi, fosthom applikazzjonijiet tal-Gudja, Gżira, Żebbuġ u Rabat Għawdex. Dawn kollha nstabilhom intop fl-attivitajiet li rridu jagħmlu, iżda kunsilli oħra bħax-Xara ġew irrifjutati mingħajr spjega. U attivitajiet oħra relatati mal-Karnival f'lokalitajiet oħra ingħataw 2,000 euro. Jiġifieri b'kemm kienet iż-żieda lin-Nadur.